Għaqda mhux governattiva li tirrappreżenta liċ-ċiklisti ikkritikat il-proġett ta' bini ta' toroq ġodda bejn it-tela tas-Saqqajja fir-Rabat u l-bypass tal-Imrieħel. Il-Bike Advocacy Group waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Ħattart f'żona li se tkun parti minn dan il-proġett iddikjara li b'dawn il-pjani il-gvern falla milli jipprovdi infrastruttura sigura u attrajenti għaċ-ċiklisti biex jinkoraġġixxi alternattivi għal vetturi privati. Il-proġett jinkludi medda ta' toroq ta' 7.4 km iżda minn dawn hemm biż-2 km ta' korsiji li huma ċiklisti u dawn lanqas biss huma konnessi ma' xulxin apparti li ma jeħqux standards Ewropej. Korsiji li lanqas biss huma siguri hekk kif dawn huma dojoq ħafna u mingħajr l-ebda segregazzjoni fiżika mill-vetturi li jkunu għaddejjin biswithom b'veloċità ta' 60 km fis-siegħa. Dan seħħ anke minħabba nuqqas ta' konsultazzjoni serja mal-partijiet konċernati. Il-volontiera tal-Bicycle Advocacy Group iddikjaraw li dan il-proġett ma jagħmel xejn biex joħloq soluzzjoni fit-tul biex jitnaqqas it-traffiku, id-dipendenza fuq il-karozzi jew jitnaqqas it-tniġġis kemm għar-residenti kif ukoll dawk li se jagħmlu użu minn dawn it-toroq. Il-Bike Advocacy Group innota li dan il-proġett flimkien ma' oħrajn jiġdu biss opportunitajiet mitlufa biex pajjiżna tinġib il-bidla. Proġetti nieqsa minn infrastruttura ċiklisti li qed jiġu mwarba biex jiġu akkomodati l-vetturi privati f'miżuri ta' soluzzjoni ta' malajr. Din l-istqarrija tkompli torbot fuq rapport tal-Kummissjoni Ewropea li jixhed kif it-traffiku f'pajjiżna qed iħalli impatt negattiv fuq is-saħħa tal-poplu Malti u l-kwalità tal-arja waqt li l-istrateġiji attwali tal-Gvern mhux jilħqu l-miri għat-tnaqqis tal-effett serra minħabba tniġġis ġej mit-trasport. Proposti li fi kliem l-istess Bike Advocacy Group imorru kontra l-politika tal-Awtorità tal-Ippjanar u tal-Gvern li f'diversi rapporti jindikaw li hemm bżonn ta' bidla u ħolqien ta' qafas sostenibbli. Fost oħrajn il-Gvern qed imur kontra ftehim li firma huwa stess, jiġifieri l-Valletta Declaration for Road Safety iffirmat minn kull Ministru tat-Trasport tal-Unjoni Ewropea fl-2017 kif ukoll kontra t-Transport Master Plan 2025. Għadha ma ddaħħlitx fis-seħħ lanqas l-Istrateġija Nazzjonali taċ-Ċikliżmu li kienet imwiegħda s-sena li għaddiet. Hawn il-Bike Advocacy Group juri tħassib għan nuqqas ta' rieda politika u jinnota kif dan imur kontra kull inizjattiva li qed tiġi implementata f'pajjiżi oħra Ewropej u madwar id-dinja. Dan kollu minkejja li fl-aħħar xhur u snin ġiet innotata żieda fiċ-ċiklisti. Persuni li qed jużaw roti elettriċi magħrufa bħala pedelec qed jivvjaġġaw bejn ir-Rabat u l-Belt f'temp ta' 25 minuta jew bejn Ħattar u l-Belt fi 18 minuta. Madankollu dawn mhux jiġu offruti vjaġġ sigur minħabba nuqqas ta' infrastruttura għalihom. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet il-membri tal-Bike Advocacy Group iddikjaraw li fil-waqt li jilqgħu it-tisħiħ tal-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna hemm bżonn ta' approċċ holistiku biex jiġu integrati l-bżonnijiet ta' kull min juża t-triq. Tingħata priorità lil dawk l-aktar vulnerabbli u dawk li qed jużaw l-aktar metodi effiċenti. Il-Bike Advocacy Group appella lill-Gvern biex jiddisinja t-toroq għan-nies u mhux jippromuovi u jagħti priorità għal żieda ta' aktar vetturi waqt li se jippreżenta proposta ta' 30 km ta' korsiji u faċilitajiet taċ-ċiklisti bl-iskop li jingħaqdu flimkien 7 lokalitajiet.